Waqt laqgħa tal-Kumitat dwar l-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji tal-Parlament ġie ppreżentat ir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali għas-sena li għaddiet. Uffiċjali għolien mill-Bank Ċentrali stess trattaw b'mod partikolari l-iżviluppi ekonomiċi f'Malta u fiż-żona euro, id-bassir għal din is-sena u s-sentejn li ġejjin u l-qasam bankarju lokali. Ġi spjegat kif kien hemm tnaqqis sinifikanti fl-inflazzjoni ġejja mill-ikel u prodotti oħrajn, fejn uffiċjali tal-bank rew sens ta' ottimizmu tant il-mira stabilita mill-Bank Dinji ta' 2% aktar x'tintlaħaq qabel mistenni. Biex l-inflazzjoni tonqos iktar tard din is-sena u jista' jkun li nilħu l-mira ta' 2% anki sa tmiem din is-sena minflok is-sena d-dieħla kif kienet janċi kienu anticipaw f'dal-proġettazzjonijiet li għandna hawnhekk. Dr. Alon Grek, kap ekonomista tal-Bank Ċentrali qal li l-ekonomija f'pajjiżna kompli tikber ferm aktar minn dik taż-żona euro fil-waqt li l-qatt kompla jonqos u l-impjiegi komplew jiżdiedu u qal ukoll li dħul tal-gvern kiber brata notevoli waqt li d-deficit kompla jonqos. L-ekonomija Maltija komplet tikber mod sostnut is-sena li għaddiet. L-andament ekonomiku f'pajjiżna kompla jkun ferm aqwa minn dak fil-bqija taż-żona euro, anke jekk itkabbir fil-prodott domestiku gross kien aktar moderat mill-2023. Fil-fatt l-ekonomija Maltija kibret b'6% s-sena li għaddiet wara li kienet żdiedet b'6.8% fl-2023. Minkejja hekk, minkejja din moderazzjoni, ir-rata ta' tkabbir fl-2024 baqgħet ferm ogħla tal-medja storika ta' pajjiżna u madwar 6 darbiet it-tkabbir marġinali li kien hemm fiż-żona euro fl-istess sena.